Kollox qed jindika li l-kola fil-budget 2025 se tkun bejn 5 euro u 6 euro. Bil-gvern ta' Roberta Bela mistenni kompli jintaxxa din iż-żieda dan hekk kif sa issa ma kommettix ruħu li jneħħi din it-taxxa. Dan kollu ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tlieta filgħodu mill-MEA illi saħqet li se tkompli tappella lill-gvern ta' Roberta Bela sabiex jieqaf jintaxxa din iż-żieda tal-kola li tingħata fil-budget xi ħaġa li anke l-Partit Nazzjonalista ilu snin jisħaq fuqha. Apparti minn hekk fid-dokument ta' qabel il-budget l-MEA saħqet fuq l-importanza li jkollna bidla fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna minn wieħed li preżentament huwa bbażat fuq il-kwantità għal wieħed ibbażat fuq il-kwalità. L-MEA qalet ukoll il-gvern għandu jikkunsidra b'serjetà il-carrying capacity ta' pajjiżna għaliex is-sitwazzjoni preżenti qed twassal għal nuqqas fil-kwalità tal-ħajja tal-poplu. F'kummenti ma' Net News id-Direttur Ġenerali tal-MEA Kevin Borch saħaq fuq l-importanza li jkollna titjib fil-kwalità fis-setturi kollha. Ikun hemm direzzjoni ġdida li prioritajiet ta' kif il-businesses u l-pajjiż jiġġenera xogħol fil-pajjiż. Ġifieri aħna bħalissa qegħdin nikkonċentraw fuq in-numri, big numbers game, aħna f'tal-pajjiż numri m'għandniex laqas ta' ħaddiema u allura qed ngħidu li għandna bżonn nikkonċentraw kemm fuq livell ta' pajjiż anke fuq livell ta' kumpaniji fuq iktar kwalità, iktar taħriġ u iktar innovazzjoni u użu ta' teknoloġiji ġodda. Brabta mat-turiżmu l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem qalet li dan is-settur jeħtieġ pjan fit-tul għalli se nispiċċaw b'deterjorazzjoni fi sbuħija ta' pajjiżna bħala destinazzjoni turistika. Hawnhekk l-MEA saħqet fuq l-importanza li jkun hemm investiment serju fid-distribuzzjoni tal-enerġija, fis-sistema tal-ilma u tad-dranaġġ kif ukoll fl-infrastruttura ta' pajjiżna. Dan wara li għal sajf ieħor il-poplu Malti u Għawċi għatta sija twal bla dawl f'temperaturi mill-aktar għoljin kaġuni tan-nuqqas ta' investiment. Fil-konfront tas-settur marittimu l-MEA qalet li hemm bżonn viżjoni fit-tul u opportunitajiet ta' xogħol. Dan apparti li nnutaw in-nuqqas ta' dokument ta' strateġija dedikat lis-settur marittimu, settur li għandu importanza strateġika f'pajjiżna. Intant fid-dokument ta' qabel il-budget l-MEA saħqet fuq l-importanza li pajjiżna iħaddan aktar il-governanza tajba u aktar trasparenza mill-gvern fosthom li ma jkunx hawn ħela ta' fondi pubbliċi kif ukoll li tkun ippubblikata l-lista tal-individwi li jokkupaw position of trust.